Hekk kif is-sajf daħal ġmielu, is-sħana rrankat u l-għeniq tal-għeneb iffurmaw huma tajbin għal-ħsat, beda l-istaġun tal-ħidma l-bdiewa hekk kif ninsabu qrib il-vendemmja, iż-żmien li fih jibda ħsat tal-għeneb. Din is-sena ix-xita li ġiet irreġistrata tard fir-rebbija u kompli f'Ġunju u dan wasal moffa fid-dwieli. F'dan ir-rigward bdiewa mxew mal-linji gwida tal-Integrated Pest Management maħruġ mid-Direttorat tal-Agrikoltura u għaldaqstant irnexxilhom jikkontrollaw dan it-tip ta' mard b'mod effettiv. L-uffiċjal kap agrikolu Darren Borg mid-Direttorat tal-Agrikoltura spjega kif l-għeneb jikberu jimmatura bejn ir-rebbija u s-sajf, iżda kull sena l-istaġun ta' tkabbir ivarja minn staġun għal ieħor. U spjega li din is-sena l-istaġun beda pjuttost frisk u b'aktar xita mis-soltu. Dan wassal għal staġun li beda manutenzjoni aktar tard mis-soltu, speċjalment fuq ċerti varjetajiet. Kun sajf kemm xejn differenti u iktar joffri challenge għal bdiewa li kabru l-għeneb. Però fl-aħħar mill-aħħar dak wassal bieħ ta' settur, ġifieri kull sena tkun b'istorja warajja. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo spjega l-inbit ta' kwalità u wieħed mill-prodotti li għandu rabta diretta ma' pajjiżna u wieħed jinfakkar kif dan il-prodott huwa mfittex ħafna mit-turisti li jżuru pajjiżna. Il-kwalità tiegħu hija wkoll rikonoxxuta mill-Unjoni Ewropea li tkompli ssaħħa l-importanza tas-settur agrikolu f'pajjiżna. Llum ftaħna is-staġun tal-għasil tal-għeneb. Irrid ngħid grazzi l-ewnet lill-bdiewa. Ngħid ukoll grazzi lill-Assara kif ukoll finalment ngħid grazzi lid-Direttorat tal-Agrikoltura tax-xogħol kbir illi jagħmel f'dan il-qasam.